Il-Fond ta' Emerġenza l-Laqdiet Mhux Governattivi GSTs u ser ikun qed jammonta għal 150,000 euro. Tant ħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Laqdiet Volontarji Clifton Grima li f'Palazzo Falson fl-Imdina stqar kif laqdiet volontarji għandhom jibqgħu jingħataw kull sosten possibbli sabiex anke f'dan iż-żmien diffiċli dawn ikomplu jagħmlu l-ġid f'pajjiżna. Il-verità hija li kieku ma kienx għandha li tip ta' fondi li huma fondi ta' emerġenza, is-settur tal-volontariat kien għaddu minn żminijiet diffiċli fejn saħansitra kellna qdiet li letteralment kienu ħajjifqu joperaw. U allura rajna propju wara li tkellimna mas-settur dan il-fond, fond ta' emerġenza li diġà kien importanti sabiex 125 għaqda diġà ibbenefikaw minnu. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo saħaq li għal darb'oħra s-settur tal-volontarjat wera li meta jkun meħtieġ iquma l-okkażjoni u jwettaq bl-aħjar mod il-ħidma tiegħu fil-komunità. Il-kuratur tal-Mużew ta' Palazzo Falson, Caroline Tonna, spjegat kif dawn il-fondi qed joffru nnifs lil kull għaqda mhux governattiva li f'dan iż-żmien ukoll qed tiltaqa' ma' sfidi kbar minħabba il-pandemija. Grazzi għal fondi bħal dawn ituna in-nifs li nistgħu nkomplu bil-ħidma tagħna. Kenna xorta ħafna xogħol x'nagħmlu avolja kien hawn nuqqas ta' turisti imma ridna nżommu l-preżenza tagħna anki b'mod diġitali.